ejja nisimgħu lill-għalliema. Jista' jkun hemm raġuni biex jiġi protett l-interess nazzjonali u ma hemm xejn ħażin li dan jiġi segwit. Madankollu qatt m'għandha ssir forma ta' ċensura jew limitu fuq il-ħsieb kritiku, speċjalment fuq is-settur tal-edukazzjoni. Dan intqal mill-editorjal tat-Times of Malta wara l-Ombudsman tal-Edukazzjoni konferma li r-restrizzjoni fuq l-edukaturi permezz tal-famuża ċirkolari li kien ħareġ il-Gvern ftit ta' xurilu tikser il-libertà tal-espressjoni. Il-Times tistaqsi fl-imma punt il-protezzjoni tal-integrità issir ċensura. Din il-kwistjoni għamet wara li għallima marret fuq program fil-kapacità personali tagħha u spjegat kifi ma taqbilx ma' sistema kontinua tal-assessjar. Bdin l-għallima tissejjaħ mis-Sur Mast li staqsija jekk kellix permess tagħmel dan. L-editorjal jistaqsi jekk din l-għallima kienx diġà waslet il-kritika tagħha internament. U f'dan il-każ għalfejn ma ingħatax widen. Mill-editur jitfa' dawl fuq kif kull edukatur qabel ma jitkellem b'mod pubbliku għandu jikseb permess mill-Ministeru u dawn għandhom jitkellmu biss fuq dak li huwa approvat mill-Ministeru u l-policies tiegħu u ma jisprimix l-opinjoni personali tiegħu. Kien hawn fejn it-Times tistaqsi jekk hemmx metodu aħjar kif tikkontrolla l-kritika milli issikket lil dawk li ma jaqblux miegħek. L-editorjali sostni li minkejja li l-Ministru Clifton Grima kien qal li m'għandu l-ebda problema bl-edukaturi jesprimu l-opinjoni tagħhom il-fatti qed juru mod ieħor. Din l-analiżi taqbel ukoll mal-kliem tal-Ombudsman Vincent De Gaetano fejn fil-konklużjonijiet tiegħu qal li din il-limitazzjoni bl-ebda mod ma tista' titqies raġonevoli f'soċjetà demokratika.